30 ta' Mejju Santa Giovanna d'Arco Verġni għexet bejn l-1412 u l-1431. Giovanna d'Arco bil-Franċiż Jeanne d'Arc twildet fir-raħal ta' Domrejni fil-Franza minn familja ta' bdiewa fis-6 ta' Jannar. Kellha 17-il sena meta waqt li kienet tira in-naċ ta' missiera semat ilħna misterjużi mis-sema. Kienu l-Arkanġlu San Mikiel, Santa Katarina tal-Ixandra u Santa Margherita ta' Antiokkja. Għalula biex issalva lil Franza mill-Edewwa li dak iż-żmien kienu l-Ingliżi u l-Burgundarji. Tkellmet lil prinċep ereditarju u ta' li tmexxi l-armata. Fl-1429 rebħet lill-Ingliżi f'Orleans u wara rebħet Patay u Troyes. Il-prinċep aċċetta li jkun inkurunat re ta' Franza bħala Karlu VII fil-Katedral ta' Reims. Giovanna ma' ġenbu bil-bandiera tar-rebħa f'idejha. Imma meta ħabtet għal Pariġi sfat feruta u f'Mejju tal-1430 waqt l-attakk biex teħles il-belt ta' Compiègne waqgħet priġuniera tal-Burgundarji li bedwa mill-Ingliżi li għax ma setawx jikkundannawha għal mewt talli kienet rebħet il-battalja ippruvaw li tiġi ikkundannata bħala saħħara u eretika. Fil-21 ta' Frar tas-sena 1431 deret quddiem tribunar taħt il-presidenza ta' Pierre Cauquin, isqof ta' Benvoisin, li ried jaqdi lill-Ingliżi biex forsi jilħaq arċisqof ta' Rouen flimkien ma' teologi mill-Università ta' Pariġi il-koll favur l-Ingliżi. Il-qaddisa deret għall-aħħar darda quddiem it-tribunal fid-29 ta' Mejju meta ġiet ikkundannata b'sentenza inekwa ġifieri mill-aktar inġusta. Jgħidilna anki il-Martiroloġiku Ruman u l-għada stess ġiet maħruqa ħajja fis-suq il-qadim. Kellha biss 19-il sena, imma wara il-każ tagħha reġa' ġie studjat sewwa u bl-akbar reqqa b'ordni mill-Papa Kastillu III nnifsu. Inqatet is-sentenza li ddikjarat li Giovanna kienet għal kollox innoċenti. Fil-fatt kienet mietet martri għal pajjiżha. Tlissen l-ismijiet li żjed qaddisa ta' Ġesù u Marija li dejjem kienu fuq l-istandard tar-rebħiet tagħha. Mhux biss Napoleon mar jiċċelebra l-jum ta' 8 ta' Mejju, jum ir-rebħa ta' Orleans fis-sena 1429 bħala jum ta' festa nazzjonali għal Franza, imma wkoll il-Papa Benedittu XV mar iddikjara qaddisa fis-16 ta' Mejju tas-sena 1920. Minn dakinhar Jeanne Le Pulcille jew Jeanne d'Arc imsejħa ix-xebba ta' Orleans hija waħda mill-patruni ta' Franza fejn il-festa tagħha hi festa nazzjonali. F'riflessjoni tal-Papa Franġisku waqt il-quddiesa minn dar Santa Marta ta' 2-11 ta' April tas-sena 2016 jgħid hekk: Id-dutturi tal-liġi jiġġudikaw lill-oħrajn billi jużaw il-kelma ta' Alla kontra l-kelma ta' Alla, jalqu qluba mal-profezija u ma jimpurtomx mill-ħajja tal-persuni, imma biss minn skemi magħmulin mill-liġijiet u kliem. Id-dutturi tal-liġi akkużaw lil Stefnu l-ewwel martri bil-kalunji għax ma rnexxilhomx jikkumbattu l-erf u l-ispirtu li bih kien qed ikellimhom. Huma tsektsku xhieda folot biex jgħidu li semgħu jidaj b'Mosè u b'Alla. Il-qalb magħluqa għall-verità ta' Alla taqbad biss mal-verità tal-liġi, anzi aktar milli tal-liġi mal-irqaqat tagħha. B'hekk ma ssib ebda triq oħra ħlief il-gideb, ix-xhieda folots u l-mewt. Stefnu jintemm bħal profeti ta' qablu, jintemm bħal Ġesù. Din l-istorja tibqa' tirrepeti ruħha fil-Knisja.
L-istorja tgħidilna li ħafna nies li nqatlu li ġew ġudikati kienu innoċenti. Iġġudikati mill-kelma t'Alla kontra l-kelma t'Alla. Niftakru ftit dwar il-kaċċa għas-sħaħar jew dwar Santa Giovanna d'Arco u tant oħrajn li sfaw maħruqin ikkundannati għax fil-fema tal-imħalfin ma mxewx mal-kelma t'Alla. Il-mudell ta' dan kollu hu Ġesu li biex jibqa' fidil u biex jobdi l-kelma ta' Alla jispiċċa msammar ma' salib. Nhar il-ħamis 12 ta' Marzu tas-sena 2015 f'omelija oħra il-Papa Franġisku jerġa' jsemmi lill-Qaddisa b'dan il-mod. Minkejja il-kobor ta' dawk magħżula biex iwasslu l-messaġġ tiegħu bit-tagħlim u bl-azzjonijiet tagħhom, l-istorja tas-salvazzjoni ibot milli tkun perfetta, hi mimlija ipokrisija u infedeltà. Il-Vanġelu moħud minn Luqa wkoll tina eżempju ta' din il-qalb qiebsa truxa l-kelma t'Alla. Fih Ġesu jkeċċi Xitan minn raġel u bit-tweġiba jirċievi l-akkuża li qed jagħmel dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten. Insaħħar bid-dimonju fik. Din qal il-Papa Franġisku hi l-iskuża tipika ta' min jagħmel il-liġijiet għax jaħseb li l-ħajja hija mmexxija mill-liġijiet li jagħmel hu. Din hi wkoll l-istorja tal-Knisja. Aħsbu ftit fil-povra Giovanna d'Arco, illum hija qaddisa, imma kienet sfat maħruqa fuq il-ħuġġieġa għax akkużawha li kienet eretika. L-inkwiżituri dawk li kienu jimxu fuq ir-regoli, dawk il-Fariżej, kienu bogħod ħafna mill-imħabba ta' Alla. U aktar qrib tagħna naħsbu fil-Bejatu Antonio Rosmini, il-kitbiet tiegħu kienu kollha imqegħdin fl-indiċi, ma stajx taqrom u kien dnub li taqrom. Illum hu Bejatu. In-nies awtentiċi, in-nies ġusti ma jibżawx imutu għal Kristu, għax anki l-mewt qirebħ għalihom, għax tiftħilhom il-bieb għal ħajja glorjuża li tibqa' l dejjem. U int qed tagħżel il-qdusija fuq l-ipokrisija. Talba. Mulej, int ħeġġeġ lil Santa Giovanna d'Arco, verġni tiegħek, biex tiddefendi l-fidi ta' pajjiża f'ismek permezz tal-interċessjoni tagħha. Għati lill-Knisja tiegħek li teleb in-nases tal-edewwa tagħha u tilħaq paċi dejjiema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.